Is-somma finali li huwa rekord li qatt inġabret mill-Partit Laburista hija ta' 1,880,266 euro. Naħseb dak huwa somma li ma nistgħux nirringrazzjaw minn hawnhekk. Grazzi lil kulħadd. Inġabret is-somma rekord ta' 1,880,366 euro waqt il-maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista il-ħadd. Din il-maratona kienet waħda speċjali kemm minħabba li ma saritx miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, iżda minn studju temporanju li nbena fl-imqabba fejn kien qed isir ukoll il-mass meeting fi triq ewlenija u anke minħabba li din kienet waqt kampanja elettorali. Fit-tmiem il-maratona fil-preżenza tad-deputat mexxej Ian Borch u Elix Ġus Saliba, il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay ħabbar is-somma rekord fil-waqt li għamel att ta' ringrazzjamenti lil nies illi mingħajr is-sapport kontinwu tagħhom ma kienx tkun possibbli. Nixtieq ngħid ftit ringrazzjamenti. Il-kumitati lokali kollha illi matul dawn l-aħħar ġimgħat kienu qegħdin iħabtu l-bibien tagħna. Il-volontiera ma neqafx nirringrazzjahom, il-volontiera li sal-lum mhux biss kienu qegħdin jarmaw imma kienu fost in-nies ġewwa l-mass meeting jiġbru d-donazzjonijiet u hemmhekk kien hemm ġabra mill-isbaħ, il-grupp m'hemmx dubju tal-armar u kif ukoll ma nistax nkun qed nonqos jekk ma nirringrazzjawx lil ħaddiema kollha tal-Wan illi dejjem jien dejjem ngħid illi l-ħaddiema tal-Wan jagħmlu miraklu kuljum. Grazzi lil Wan. Din il-maratona ġbir ta' fondi kienet inkorporata mal-mass meeting Laburista fejn attendew għalih eluf ta' nies bil-qofol jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Il-messaġġ tagħna ta' kull Malta aqwa.